L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm min qed joħloq il-mibeda. Delija qal dan ma' One News barra l-Parlament hekk kif fl-aħħar jiem komplit tidher biċ-ċar il-qasma fonda li għandu l-Partit Nazzjonalista fih danu. Dan wara l-irtirar ta' 9 kandidati lejliet l-elezzjonijiet tal-kumitati sezzjonali b'riżultat ta' manuvri ċari fuq il-medja soċjali minn esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil biex fl-istess elezzjonijiet jiġu mitfuqa block votes lil kandidati li jissimpatizzaw ma' Bernard Gregg biss. B'riżultat ta' dan dawn id-9 kandidati magħrufa għall appoġġ tagħhom lejn Adrian Delija irriżenjaw hekk kif ħassewhom imminati. Dakinhar stess filgħaxija Adrian Delija reħila għal Facebook sabiex jgħaddi messaġġ xiebes li tmexxija preżenti nazzjonalista u lil Bernard Gregg. Brabta ma' dan, One News taqsal lil Adrian Delija dwar dan il-ġlied fil-miftuħ li reġa' kixef kemm għadhom jiddominaw iż-żewġ fazzjonijiet f'tal-pjetà. Da m'hemmx tiegħi tal-ieħor ta' dak, ma jistax min għandu dik it-tip ta' mentalità illi mbagħad tarġa' juża biex jattakka u b'xi mod jew ieħor jikkrea internament pockets ta' mibeda. Doesn't make sense illum. Lil Bernard Gregg Delija qallu li mhux floka sitwazzjoni li jiġu mgerxa n-nies mill-partit. Meta jkollok okkażjonijiet li igerxu l-min irid jaħdem, naħseb li mhix xi ħaġa li twassal illi tinkoraġixxi iktar nies illi jagħtu sem tagħhom. Brabta ma l-istqarrja li għamel fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Adrian Delija qal li kien ċar ħafna. Sejħa tiegħi f'dak il-post kienet illi nifqu, kont ċar skiet ħafna milli nibqgħu ngerxu n-nies. Permezz ta' botta sottili lejn it-tmexxija ta' Bernard Gregg temm jitkellem fuq il-piki personali. Naħseb li kull wieħed waħda minnha jekk vera jinża dak li huma l-piki personali u kull ħaġa li tejn biss li inti tkabbar ligaw tiegħek, mbagħad nkunu verament nkunu jirnexxina nikkontribwixxu għall-politika.